Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time jiena l-lesta un-eksa biex nilqakom mill-ewwel hawnhekk hux vera għal din il-ġimgħa speċjali li għandna aħna ta' prime time qegħdin niċċelebraw jum il-missier mill-lum kif tafu tajjeb jum il-missier huwa nhar il-Ħadd, però kull ġurnata tul din il-ġimgħa dejjem qiegħed nospita missier flimkien ma' eben jew bintu. L-bieraħ kellna l-attur komiku mhux biss Joe Farrugia, id-dulli flimkien mat-tifel tiegħu li huwa drummer Steve, illum għandi ġurnalisti għandi l-Mario Saliba u Norma Saliba. Insel, welcome. Kif intom? Hello, right. Is-sera ta' tajba, Norma, kull sew. Jiena tajjeb. Missirek tal-esperjenza u hekk, għax qed darba li ġi, mhux vera. Tista' takkomodaw ruħkom jiena ħanħu posti hawnhekk mill-ewwel, però għandi kurżità biex inkun naf hekk hux l-ewwel darba li għandkom intervista flimkien. Naħseb li iva, jiena qatt ma niftakar li kellna intervista fuq l-istess ufan ħanajtek. Isma marx taħseb li ħatamel, taħseb li ħadem favorik jew ħataqdef kontrik fl-intervista. Jiena naħseb li sinċera biżejjed biex turi l-affarijiet pożittivi mhux in-negattivi. Taħdem favorik, taħdem favorik. Isma' Mario, Norma l-kbira jew iż-żgħira? Il-kbira, l-kbira. Il-kbira u kienet l-iktar waħda mqarba jew l-iktar waħda bil-aqal? Ħa niftiehu, jien kelli l-ewwel il-Norma. Mbagħad erba' snin u nofs wara jgħid twelet it-tifel. Mela kibru flimkien. Nas sigura kelli t-tifel kien xi ftit iktar imqareb minnha. Kif ftit iktar? Isma' tiftakar xi prospura Norm li għamiltu meta kontu tfal. Jiena u hija. Eħe, darba kien ċempel it-telefon, hija kien għadu żgħir ħafna. U da ma riċitini il-receiver ta' telefon u jien għetlu tiju li għetlu għaxu kien għadu ma nandx jitkellem sew u jikomunika sew, kien għadu żgħar ħafna ħafna. U għabat da is-supervja u sabbat li telefon maħal u kisser li sinna, ġifier għad nisallum li ftakru dal-inċident għax għandi s-sinna ta' qudiem iksura. Isma' meta jdoq it-telefon illum għadkom tiġġieldu minn ħaj jirrispondiet? L-lum għad nix ngħixu d-dar tal-mam il-papa, ġifieri ormaj u telefon inbidel m'għadux naħseb daqshekk b'saħħtu da staqbel. U kważi kważi meta jdoq it-telefon kulħadd jibża jirrispondi u biex illum. Norma, meta kont hekk f'żożitek, meta kien ikollok bżonn xi ħaġa naqa' speċjali xi permess naqa' mhux tas-soltu biex iddum naqa' barra forsi jew hekk. Ant min kont mur normalment. Lant il-mama u laqas ant il-papa. Ant min kont mur. Ant il-tzija u t-tziju għalli għafrilom. Għandhom kont mur biex waslu l-messaċ. Kienu jwittu li triq. Kienu jnexxielhom. Naħseb. Li ma qalitx li kienu jgħixu magħna ġifieri. Kienu jgħixu magħna. Fl-istess dar, allura. Kienu qishom in-nanni tiegħi wkoll. Mar kont diffiċli biex toħroġ permessi speċjali dat-tip hekk. Mhux daqstant. Iktar il-mamma kienet jibsa naħseb ma' ħamil li jien. Veru, il-mamma iktar disciplinata kienet. Emma, jien li nafu kol Mario għaluli li inti ma' konċ, u tajb li nispeċifika ma' konċ, għax laffariet issan bidlu, ma' konċ kok prim. Fil-passat. Fil-verita. Għat ma' kont kok iġifiri, nafna mel-ċertu affarijiet ma' bażiċi ħafna. Imma għallu li fil-prezent il-foljet tinbidel xiftit. U xiftit jew is niprofa. X'ġara, x'ġara, x'kien issa tinbidel il-foljet. Le, ġifieri ma mhux qed nagħmel xi affarijiet speċjali. Affarijiet normalissimi ta' ġifieri mhux mhux se nagħmel xi ikla bil-fenek pereżempju jew bil-laħam jew xi ħaġa hekk simili. Però taf x'qalu li Mario, qalu li għandek tattika speċjali kif tipprepara te. Veru, jew le. Issa jiena preparajt naqra hawnhekk trej u ftit affarijiet. Sabiex turini naqra di t-tattika speċjali tiegħek. U t-tetija u teta veru. U kif normalment ikun fit-tazza jew fil-magga? Fit-tazza jħob jagħmlu, tazza ħġieġ, kif suppost. It-tazza normali tat-tena jdejna. Ġifieri kif preparajt jiena. Eżatt, bħal din. Issa jiena rrid niskopri x'inhi t-tattika għax ma qalulix sal-aħħar, qalu li. Jiena l-iktar ħaġa sempliċi, jiena nsaħħan il-mishun nara li jkun balli għali ikolli t-tibek l-esta fit-tazza, inferra t-tibek, inferra l-mishun, nara li irħed biżejjed li dan, inżid il-ħalib normalment għax kulħadd iktar bil-ħalib milli. Minar ħalib u xek. Jek t-tit t-sokkor, jom t-tit t-sokkor, inżid naturalment. Imma ħafna drabi it-tejku minar t-sokkor, Mbagħad. Ma s-sigrit kif tħawdu pa. Inħalli fil-fatt. Eżatt, fil-fatt li jinak għalunna s-sigrit. Għajbek taħseb li għalunnek, Mario. Għax nċekċek ħafna fil-tazza.
Ġveru kullħat jgħabdek jgħek kullħat tamelte. U dem jgħaddu xie kommenti u kull. Ma vera jgħi tajja pumbal. Norma, f'April li għadda, mux April li għadda, April ta' s-sena li għaddit, iż-żoġ l-raġel, Manuel Mikallef, il-papa. Ħadd ma jafu. Le, ovvjament, ħadd ma jafu, ex kollega tagħna hawnhekk u x'vera wkoll, kien imexxi l-kamra tal-aħbarijiet tawan. Il-papa kif kien dakinhar emozzjonat? Naħseb eħe emozzjonat kien, ma juriex għax il-papa qatt ma juri. Raġel ta' ftit kliem ma kulħadd min jafu hekk vera imma emozzjonat kien. Ifhimni, xi ftit jew iskun bil-fors hux. Hemm biż-żewġ titfal li kelli li waħda li ż-żewġa dejjem għalkemm it-tifel tliet xhur wara jażewġ ta' ġifieri. Kollox f'daqqa, bum bum. Ta' malajnx ġewwieri wara xurxin. Imma mbagħad kont tal-esperjenza tin wieħed. Imma l-emozzjoni dejjem tkun hemm. Tinsiex li Għaxmija kellu biex xorik baru? Eddin tellaħħa jenu. Eddin tellaħħa inti, eżatt, ukoll. Isma, eddin nitkellmu huwa konċ emozjonat inti. Qabel bdejtu tillajn, Lejla Artal. Kienet emozjonata, ej? Ijo, ma memx dubju li kienet. Għalt lek xi ħaġa tiftakar? Ma tiftakarx eżatt imma emozjoni żgur kellha. Li għamilt bħalu, ma tkellimx ħafna. Tkellim mill-inqas. Ma bdejx inħossa għajja. L-iktar però l-iktar l-impressjonani jien. Illi aħna wdeħlin l-imdina, għax il-ċermonja saret l-imdina. Kien hemm ħafna turisti, min jieħu ritratti, min jgħaddi l-kommenti, look at this beautiful bride, taf inti. U kien xi ħaġa li. Ħassejt neqisni, taf meta tara l-reġina dejjem minn xi karozzella, sejna karozza antika vintage kelli. Ma toqgħod ixxejjer hekk tgħid ħassni. Bdejt tuża bħala li toqgħod iċċaqlaq l-ftit. Kien hemm ritratt naħseb jiena wieħed minn dawk kien. Il-kummenti ta' dawk it-turisti kienu impressjonanti. Eh, mbagħad jien kelli għax jiena mbagħad anke ċ-ċerimonja, wara ċ-ċerimonja il-reception kien l-imdina u kien fid-daħla tal-imdina għax kien fil-Palazzo Vilena li huwa post storiku. U kelli l-guest book barra, ħafna mit-turisti li kienu għaddejjim dew jiffirmaw li kull guest book. Ovvjament ta' kollu skoprejtu. Wara. Mario, meta twildet Norma? Inti konti ġa taħdem fix-xandir jew le? Żgur li kont. Iġveri pratikament fit-tfulija tagħha minn jaf kemm il-darba. Jiena. Qabla ħadd miegħek. Jiena bdejt fix-xandir. Iktar kważi 20 sena qabel twildet Norma. Fl-1973 bdejt jiena fix-xandir. Iġveru mhux tal-li kienet għadha ma twildiċ, Norma ġifieri twildet ftit inqas minn 20 sena wara. Għandna ritratt veru ħelu ta' Norma. Inti qiegħed fuq it-television, qed tidher fuq it-television, u Norma Eda, tarbija, tiprofa tmiss il-television, minna uftit juħor u kol nkunu nistaw narawħ. Norma, xie rakkuntaw l-ek dwar dak il-ritratt? Jgħidu li meta kon zaħira u kon nara fuq il-television, jinkont trid immur ħdej, hu, allura bla ma trid, naħseb jiena, kon naħseb li ta' veru, meta tikellimni. Però sfat tista'. Xi ħaġa li anke meta t-tifel kien żgħir, l-istess ħaġa kien jagħmel, iżu jaħseb li qed inkellmhom fuq it-television. Fuq it-television. Però meta kont tfal imbagħad ovvjament meta bdejt itfarfar iktar minn dak ir-ritratt. Tiftakrek tmur miegħu l-istudio u hekk. Iva, niftakar. Kont anke nispiċċa nieħu sehem xi programm tat-television ta' tfal. Kont toħodni fl-istudio kienu għadejn recordings tal-programmi u mux l darba li spiċċajt hemmhekk keħen iħu sehem xi programm. Però darba partikolari niftakar. Kellu program tal-radio, jien kon noqgħod nistenni ħdejjem fir-rokna fuq is-siġġu, mhux l-ewwel darba li kont mort, imma darba fost l-oħra jien qal issa titgħamel bħalu, tellani fuq is-siġġu qatt nagħmel bħalu jien. Ħsibt li kont qed ninstema' fuq ir-radio, ovvjament ma kienx il-każ. Qed tiftakarha dik id-darba. Iva, naħseb li minn hemm bdejt jien. Ginger ale, minn hemmhekk bdiet il-passjoni. Norma llum il-ġurnata. Jekk eżempju jkun ra xi xogħol tiegħek il-papa u jċempillek u jgħaddilek jinnaf hekk naqa' kritika kostruttiva u hekk. Normalment ikun dired biha jew il-papa m'għandux tiduri mal-lewża. Jgħidilek? Dirett. Ħajqbatu jgħidilek li hemmhekk mistek għamil tek u mistek qed tek. Għax hu mhux ħajtik kollox fuq platt tal-fidda qatt ma kien u sallum qatt ma naħseb jiena li ħajagħmilha la miegħi u lqas mat-tifel ġifieri. Imma meta tgħidilha Mario xi kritika taċċettaj mbagħad jew normalment ġifieri taċċetta x'tirrealizza li jekk ħanajdilha xi ħaġa jien hux għalġejt hux għalġejt tagħha minnardu għalġejt. Isma' qegħdin insemmu ż-żgħir ta' Norma li huwa l-filjozz tiegħek ukoll hux vera x'inti l-parrinu tiegħu. Eżatt. Nannu minn dawk li tfisset jew nannu disciplinat. Meta kien żgħir ovvjament hux meta kien żgħir kont forsi infiżdu xi ftit. Ma t-tifel
l-iktar li impressjonani jien li għandu ċerta intelligenza li toħ pjaċir titkellem miegħu. U ma jiddeqx ikkritikaw ukoll. Kemm għandu żmien illum? Għandu 15 illum. 15 illum? Iveri u Iħobb jaqbad ħafna ma' nannu. Ver. Jiċċajta ħafna minn. Il-ħin kollu. Jiċċajta. Għax xaf li joħodha ċajta. Imma kultant iż-żejjed teġbi jaqbad miegħu, iktar minn ma' nanna. Nanna jħobb joqgħod ifissida. Li nannu l-ħin kollu hekk joqgħod jikkritika, joqgħod jiċċallenġja. Għal kulħadd hemm. Per eżempju, jien naqbad miegħu fuq il-mużika. Ngħidlux il-mużika ta' żmien tas-60s u 70s. Aħjar. Ħafna ħafna aħjar minn tal-lum. U ma jaċċettaħiex. Ma jaċċettaħiex. Isma, meta kollu bżonn hekk biex twaslu hekk mill-ewwel taċċetta li twaslu? Iva, mela le. Mill-ewwel. Min jaf kemm iċ-ċempel tgħid l-isma' hemm għandu l-privat. Manwel ma jistax immur għalih, jien qiegħda xogħol, għandek ċans, ngħidilha no problem. Jara kif jirranġa. Nirranġa. Imma meta kont ta' 15 hekk 16 kien joqgħod waslek kull imkien. Min jaf kemm wasal ta' privatijiet. Imma kont imur ħafna tal-linja jiena. Kont nirbu ħafna tal-linja. Illum għadha idumu ħafna ma' jisom. Ma jaqbdu jizawgħu. Idumu ħafna jiddependu fuq il-ġenituri. Isma' mmorru wara waqfa żgħira ta' riklam, kif niġġu lura għandna xi ħaġa vera ħelwa li bdejna jilberaħu ħankomplu għallum. Ħejna xejna naraw naqra l-album tal-familja Saliba naraw ritratt tiegħek minn meta Norma kienet żgħira sallum il-ġurnata po hemmhekk.